Iktar persuni fil-Partit Nazzjonalista qed jistħarġu x'appoġġ jista' jkollhom jekk jikkontestaw għal kap tal-partit. Għalkemm Roberta Metsola hija l-kandidat favorita tal-establishment, hemm min xorta waħda qed jikkunsidra jitfa' ismu anke għax kien imħeġġeġ jagħmel dan minn fazzjonijiet differenti tal-partit. Anke kienu parti mill-grupp ta' tmexxija li qal li mhux se jerġa' jfittex li jkun elett fl-istess kariga tiegħu, Beppe Fenek Adami u Fenek huma jeskludu xejn. Fenek Adami kien fost l-iktar voċiferi fil-grupp biex ma jirriżenjawx il-kol wara d-disfatta tas-Sibt u jekk hemm il-darba jiddeċiedi li jitfa' ismu fit-tellieqa se jkun qed jargumenta li hu telaq minn viċi kap u jekk jinħatar kap ikun jista' jagħti l-partit id-direzzjoni li jridu. Argument simili tista' tagħmlu Fenek li għalkemm mi teskludi xejn hemm inqas ċans li tażel li tikkontesta, anke għax kienet fost dawk li minkejja l-appelli kontinwi ma kkontestax l-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Mu jeskludi xejn lanqas Pier Portelli, id-direttur maniġerjali ta' The Malta Independent, li lab parti importanti mill-kampanja tal-Partit Nazzjonalista billi uża l-gazzetti li qed imexxi bħala parti mill-pjattaforma li l-Partit Nazzjonalista kellu bżonn biex iwassal il-messaġġ tiegħu. Saħansitra bħal Simon Busuttil għamel ukoll konferenzi tal-aħbarijiet quddiem il-qorti. Portelli wkoll qed jara x'inhuma l-ħsibijiet fil-Partit Nazzjonalista u mkejjen li s-soltu jkunu marfa sew qalu li l-probabbilta kbira ili jkun wieħed mill-kandidati għal xi waħda mill-ogħla karigi fil-partit. Jibqgħu jissemmew ukoll l-ismijiet ofi bħal Chris Said u Claudio Grek li tnejn li huma interessati bil-kbir. B'dan tal-aħħar huwa il-kandidat li qed isib l-iktar tfixkil mill-establishment li fil-Partit Nazzjonalista irid lil Roberta Metsola.